Aktar minn 60% tan-negozjanti f'pajjiżna jibżgħu li fis-sitt xhur li ġejjin se jibqgħu fl-istess stat finanzjarju li huma bħalissa jew saħansitra imorru għall-ar. Apparti minn hekk bħala pajjiż anke issa rridu noqogħdu attenti għax il-virus għadu magħna. Dawn il-punti ħarġu waqt il-preżentazzjoni ta' stħarriġ ikkummissjonat mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u li sar f'Mejju li għadda meta pajjiżna kien għadu maħkum mill-pandemija tal-coronavirus. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia qal li ċerti inizjattivi setgħu jinkludu aktar negozji, dan speċjalment b'referenza għal fatt li għatta negozji u ħaddiema tagħhom ma nataw l-ebda għajnuna la fil-bidu tal-pandemija u lanqas issa. Fl-istħarriġ ħareġ li 87% tan-negozji kellhom tnaqqis fil-beħ matul dan il-perjodu. Minnaħa l-oħra mill-istħarriġ ta' April kważi irdoppja l-ammont ta' negozji li kellhom ikeċċu lil xi impjegati. L-istħarriġ ta' April juri li kien hemm 9% tal-kumpaniji li kellhom jirrikorru għal redundancies. Fl-istħarriġ ta' Mejju imbagħad dan l-ammont tela għal 17% jew aktar minn 40 kumpanija. 88% tal-kumpaniji li taw redundancies keċċew sa kwart mill-impjegati, 9% keċċew sa nofs l-impjegati u 5% keċċew sa 3/4 tal-impjegati. Barra minn hekk 20% għadhom qed jaraw il-possibilità li redundancies ikomplu kontra l-34% li qed jgħidu li dan mhux se jkun il-każ. Iżda wieħed ma jridx jinsa lil kważi nofs in-negozji 46% li għadhom indeċiżi dwar tkeċċijiet fil-futur. Meta kien qed jispjega dawn iċ-ċifri partikolari, Joe Farrugia irrikonoxxa tħassib tal-MEA li jista' jiżdied il-qatt. Spjega li s-setturi li jistgħu jintlaqtu l-aktar miż-żieda fil-qatt huma dawk tal-ospitalità u anke tal-ħwienet. Dwar meta wieħed qed jistenna li l-ekonomija tirkupra mid-daqqa ekonomika, 53% tan-negozji wieġbu li dan jista' jdum sena jew aktar. Jiġifieri 26% jaħsbu li sena u 27% jaħsbu li sena u nofs. U fil-waqt li ħafna kumpaniji qalu li l-għajnuniet tal-gvern ma kinux effettivi, l-MEA temmen li l-wage supplements tnaqsu kmieni wisq għax kellhom jibqgħu kif kienu għalmenu sa tmiem is-sajf. Joe Farrugia qal li l-assoċjazzjoni tat marka ta' 70% b'approvazzjoni għal miżuri imħabbra it-tnejn li għadda.